Mulej, infittex lilek biss, irrid lilek biss. Int ma tiddubitanix minn ġemma li qiegħda miegħek sal-Kalvarju. Hi tista' tagħmel affarijiet żgħar ħafna li tfaħrek u tħobbok. Tħoss il-preżenza tiegħek f'ħajjitha u f'qalbha. Din kienet Ġemma Kalgani. Jien twelidt fit-12 ta' Marzu tal-1878 ġewwa Camigliano, villaġġ żgħir viċin Lucca. Enrico missieri kien spiżjar u jiena kont il-5 tifla minn 7 aħwa. Irċevejt il-magħmudija fit-13 ta' Marzu 1878 u fost il-memorji ta' tfuliti niftakar l-ommi Aurelia Landi li dejjem għamlet l-aħjar li setet biex jien inkun nisranija tajba. Dejjem irnexxilha trawwem f'qalbi imħabba u rispett lejn Alla. Xi minn daqqiet kienet terfani u waqt li nkun fiħdana tgħidli kont tlabt ħafna lil Alla biex jagħtini tifla u hu sema talbi. Waqt li kienet tkun qed tirrakkuntali kienet tinfaqa tibki bla ma jien nifhem għalfejn. Ommi tatni x'nifhem li kienet marida serjament u li dalwaqt kienet ser tmut. Din kienet aħbar ta' swit il-qalb kbira għalija u dejjem kont inkun inkwetata minħabba fek. Kont dejjem bil-biża li għad titlaq mingħajr ma taħodni magħha. Fit-2 ta' Mejju 1885 meta kont qed nirċievi s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof, smajt leħen ġewwa fija jistaqsini: Int trid tagħtini lill-ommok? Iva, weġibt jien, bil-kundizzjoni li tieħu lili wkoll. U l-leħen kompla: Għatini lill-ommok mingħajr kundizzjonijiet. Għalissa int trid tibqa' ma' missierek. Il-ommok se noħodha miegħi il-ġenna. Kelli nwieġeb iva, ġrejt lura d-dar u hemm bdejt inħares u niċċassa lejn ommi. Bdejt nibki wkoll. Minn dakinhar lem qatt ma warrabt minn fejn ommi. Fl-aħħar missieri beda jaħseb li jien kont ser immut qabel ommi. U għalhekk iddeċida li jibatni noqgħod għal ftit żmien ma' tziju ħu ommi li kien joqgħod f'Lukka. Ma rajt lil ħadd aktar wara dan l-avveniment, la lil missieri u lanqas lil ħuti. Wara sirt naf li ommi kienet mietet fi 17 ta' Settembru tal-istess sena. It-tzija tista' tgħid li rabbietni daqs li kieku kont it-tifla tagħha. Kienet mara twajba u reliġjuża għall-aħħar. Iżda jien ħassejtu ħafna n-nuqqas ta' ommi. Fi 17 ta' Ġunju 1887 irċevejt l-ewwel tqarbina. Huwa impossibbli nispjega dak li ħassejt dakinhar. Kont qed inħoss lil Ġesu f'qalbi tassew. Xtaqt li nibqa' dejjem ħaġa waħda miegħu permezz tal-meditazzjoni. Rid nagħmel ftit reżoluzzjonijiet siwja u għalhekk wett lil Ġesu li nirċevih ta' sikwit fl-Ewkaristija. Inkun ħbib miegħu u nersaq lejn is-sagrament tal-qrar. Inkun kemm nista' fil-preżenza ta' Ġesu sagramentat. Kull flaxija nitlob il-barka ta' Ommi Marija. Fl-1898 Ġemma miraklu fiet minn marda serja ħafna u beda jkollha esperjenzi mistiċi. L-estasi ta' Ġemma ġew miġbura mill-qraba tagħha li kienu preżenti waqt id-dialogi mistiċi li kellha. Għall-ewwel dawn id-dialogi kienu qishom bejn żewġ maħbubin. Ma tistax tinduna li malli tfetx ġurnat oħra jien dejjem naħseb fik? Meta mbagħad joqrob il-lejl nersaq lejk f'kull mument. Inħobbok Għażiż Ġesu. Il-ħamis 8 ta' Ġunju 1899 Ġesu qalli
li kien ser jaqlali grazzja kbira. Dak il-lejl ħassejtu ġieħ qawwi kawża ta' dnubieti. Bdejt niftakar fid-dnubieti kollha u kif Ġesu kien bata biex isalvani. B'qalbi kollha xtaqt li nisħet dnubieti u rid nindem minnhom. Ħassejtni bħal mitlufa minn sensija u sibt ruħi fiħdan ommi tas-sema li ma ġemba kella lill-anġlu kustodju tiegħi. Id-dispjaċini ta' dnubieti fil-waqt li l-Madonna daret fuqi u qaltli: "F'isem Ġesu Kristu, dnubietek kollha maħfura." Fetħet il-mantell tagħha u għattitni bih. F'dak il-ħin rajt lil Ġesu bil-pjagi tiegħu miftuħin. Minn flok demm ħarġu fjammi tan-nar li f'daqqa waħda messewli idejja, saqajja u qalbi. Bluġieħ ħassejtni semmut. Waqajt mal-art, imma Marija ġittejni. Sibt ruħi arkubtejja. Qomt biex immur fuq is-sodda u ndunajt li kelli ħafna demm ħireġ mill-feriti fejn ħassejt luġieħ. Kelli il-pjagi ta' Kristu fija. Dak l-istess dwejja u ġieħ li ħassejt minn flok kissirni imlini bħafna paċi. F'min nista' nafda jekk mhux fik mulej. Ħallini ngħajjatlek missier. Il-preżenza tiegħek isserraħni. Id-bissima u l-imħabba tiegħek huma possibbli. Veru li ent tgħix fija, possibbli. Ħallini ngħajjatlek missier għax int tajjeb u ħanin tassew. Iva, ħallini ngħajjatlek missier għax ħadd ma jaħfer id-djufijiet tiegħi bħalma tagħmel int. Int qabbista imħabba mulej. Fl-1902 Ġemma toffri lilha nfisha lill-Alla bħala vittma għas-salvazzjoni tal-midinbin. Ġesu jitloba twaqqaf il-Monasteru tas-Sorijiet Klawsura tal-Passjonisti f'Lukka. Ġemma tagħmel dan kollu b'entużjażmu għax f'qalba dejjem ħadnet il-passjoni ta' Ġesu. Fil-21 ta' Settembru Ġemma timrat serjament u f'Jannar tal-1903 jieħduha tgħix Via della Ros. Il-qbija ta' ħajjita tgħaddija f'ħafna tbatija. F'April tal-1903 ħasset it-toqol ta' dnubiet tad-dinja wisq tqil biex iġġorru. Fil-11 ta' April tal-1903 li kien ukoll sibt il-għid Ġemma tmut wara li luġieħ rebħilha. Ġemma Galgani kienet ikkanonizzata minn Papa Piju XII fit-2 ta' Mejju tal-1940.